Stqarrija ta' imħallef emeritu ġabet fix-xejn diskors li għamlet il-kellim tal-Partit Nazzjonalista s-Saħħa Claudette Buttigieg. Buttigieg għamlet allegazzjonijiet brabta ma' investigazzjonijiet li għaddejjin brabta ma' allegati abużi fiċ-ċimiterji fosthom dak tal-Addolorata. Allegazzjonijiet li dwarhom hemm investigazzjoni tal-Pulizija u inkjesta tal-imħallef Alberto Magri. Dan wara li ssejħu mill-Ministeru tas-Saħħa li sospenda wkoll ħaddiema. Iżda fil-Parlament Buttigieg allegat li hemm xi pressjoni biex dawn l-investigazzjonijiet jieqfu. Pero wasal li għal-widnija wkoll, Mr. Speaker, u nispera li jena żbaljata f'dan, illi hemm pressjoni biex dawn l-investigazzjonijiet jieqfu jew jikkonkludu ruhom bla eżitu biex fil-fatt ma jsir assolutament xejn u allura kif ngħidu bil-Malti kollox imut fuq ruħommu. Però mingħajr ma semma lil Buttigieg bisimha l-imħallef Alberto Magri li qed imexxi l-inkjesta kien ċar, iddikjara li ħadd ma ostakolah b'xi mod fil-qadi ta' dmirijietu. Waqt li l-istess imħallef Magri jifhem li din hija materja ta' kontroversja attwali, jappella l-kawtela sabiex l-inkjesta tkun tista' temm id-doveri tagħha b'serenità, intqal fi stqarrija pubblikata mill-Bord ta' Inkjesta. Il-Bord tal-Inkjesta reġa' stieden lil dawk il-membri tal-pubbliku li b'xi mod ħassew ruhom aggravati mill-aġir ta' uffiċjali mid-Dipartiment tas-Saħħa impjegati fiċ-ċimiterju ta' Santa Maria Addolorata jew f'xi ċimiterju ieħor tal-Gvern biex sa mhux aktar tard mit-2 ta' Frar jibagħtu dettalji tagħhom indirizzati lill-inkjesta fil-Qorti ta' Malta.